Brillanti Musicals kull nar ta' ħamis fi 8:30 dejjem fuq Wan. F'Jannar, pajjiżna esperjenza żieda fi tħolqu l-konvenji fil-qasam tal-proprjetà ħabbret dan l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi, l-MDA. Fistqarrija l-Assoċjazzjoni qalet li l-konvenji tul dan ix-xahar żdiedu b'7 fil-mija minn 1247 għal 1460. Intqal li dħul kien wieħed fenomenali hekk kif ix-xahar li għadda tela għal aktar minn 420 miljun euro. B'dan ifisser żieda kważi 100 miljun euro hekk kif Jannar ta' sa l-oħra iqlieħ kien jgħod għal kważi 330 miljun euro. L-MDA spjegat li dawn ir-riżultati huma xhieda tas-saħħa tal-industrija u l-fiduċja kontinwa tal-Maltin u l-Awċin f'dil-industrija. Ġi spjegat li kien hemm diversi fatturi li waslu għal dawn ir-riżultati pożittivi fosthom l-implementazzjoni ta' numru ta' inizjattivi mill-gvern.